Il-whistleblower Russa Marija Efimova qed issostni li sofrit maltrattament mill-pulizija waqt interrogazzjoni f'Malta. Alexandros Papasteriopoulos, l-avukat ta' Efimova, saħaq dan f'kumment ma' ġurnal Grek fil-ġranet li għaddew. Efimova hi ex-impjegata tal-Bank Pilatus f'Malta li nsab fiċ-ċentru ta' diversi akkużi ta' ħasil ta' flus u kienet sostniet li Michel Muscat, mart il-Prim Ministru, kienet is-sit tal-kumpanija Egrant fil-Panama u kienet irċivit flus f'kont fl-istess bank. Kienet tat ruħa bidejja lill-Pulizija Griega fl-20 ta' Marzu, l-istess jum li fih iċ-ċermen tal-Bank Pilatus, Ali Sadr Hashemnejad, kien arrestat fl-Istati Uniti. Efimova qed tiffaċċja żewġ mandati ta' arrest Ewropew maħruġa minn Malta. Skont dokumenti li kienu esibiti l-Qorti Griega, Marija Efimova kienet interrogata minn żewġ uffiċjali tal-Pulizija f'Awwissu tal-2016. Hija allegat li wieħed mill-uffiċjali mbutta u ħaddilha t-telefon ċellulari u li kien hemm żewġ rappreżentanti tal-Bank Pilatus li kienu preżenti waqt l-interrogazzjoni. Qalet li l-Pulizija bdew jgħidula li huma ħbieb tal-bank u li jagħmlu pressjoni fuqha biex titlob skuża lir-rappreżentanti tal-Bank Pilatus li kien hemm preżenti fl-assa tal-Pulizija. Efimova tkompli li wieħed mill-Pulizija issa ħalla l-korp u lest li jmur fil-Greċja u jixed favorija. Marija Efimova kienet ħadmet mill-qrib mal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u ħarbet minn Malta ftit wara qtil ta' Caruana Galizia fis-16 ta' Ottubru li għadda. Sadantant fi stqarrija l-Korp tal-Pulizija ċaħat l-allegazzjoni ta' Efimova li jisfat maltrattata mill-uffiċjali tal-Pulizija. Il-Korp ċaħat ukoll kategorikament l-allegazzjoni ta' Marija Efimova li kien hemm rappreżentanti tal-Bank Pilatus waqt l-interrogazzjoni.